F'dan il-budget il-Gvern reġa' wara l-impenn tiegħu li jkompli jinvesti fl-istudenti, fl-iskejjel, fl-isport, fil-kreattività u fl-edukazzjoni ta' tfal. Fil-qasam edukattiv hemm ippjanat investiment qawwi ta' 330 miljun euro, żieda ta' 32 miljun fuq din is-sena. Il-budget isemmi lista twila ta' inizjattivi għal ġid ta' tfal u tal-ġenituri, il-ftuħ ta' żewġ ċentri ġodda l-ħarsin ta' tfal f'Santa Venera u l-Furjana, ir-reviżjoni tal-Medsek sabiex aktar studenti jagħmlu suċċess, it-tkomplija ta' reviżjoni tal-kurrikulu minimu nazzjonali. Tibda tinbena skola ġdida għal bniet bħal Ormi, sistema ġdida tal-e-learning fl-iskejjel, għajnuniet għal ġenituri li jibatu lil uliedhom fi skejl privati u refund tal-VAT għal skejl indipendenti li jwettqu proġetti infrastrutturali ta' bini. Il-budget jaħseb ukoll biex tiżdied l-allokazzjoni għall-Università. Dawn il-fondi se jiżdiedu bi 3 miljun euro u nofs. L-istipendi se jiżdiedu bi 850,000 euro. Barra minn hekk aktar minn 1100 student se jirċievu scholarship taħt l-iskemi li ħabbar il-Gvern. Se tinbena l-fakultà l-ġdida tal-ICT b'investiment ta' 13 miljun euro, il-bini ta' bini ġdid ta' servizzi ta' computers b'investiment ta' 4 miljun euro, kif ukoll il-bini ta' ċentru interattiv għax-xjenza li għalih il-Gvern se jinvesti 1,5 miljun. Anke fl-MCAST il-proġetti ma jonqsux mhux biss laboratorji u ċentri ġodda iżda anke programmi edukattivi fosthom biex jgħinu fil-qasam tal-ICT u top-up degrees għall-istudenti u l-istaff. Dawn it-tnejn wieħedhom jaqbżu iż-2 miljun euro u nofs. Il-Gvern ħaseb biex jinċentiva l-kreattività. Se tingħata għajnuna lil studenti li jidħlu f'attivitajiet artistiċi u kulturali. Jitwaqqaf fond ta' 150,000 euro għall-organizzazzjonijiet li jippromovu l-kultura u se jitwaqqaf ukoll dak li jissejjaħ Creativity Trust biex jgħin skemi eżistenti u oħrajn ġodda. Min barra l-edukazzjoni, il-Gvern jibqa' ffukat anke fuq il-qasam sportiv b'għajnuna lil-laqdiet sportivi. Tħabbret allokazzjoni ta' 250 miljun euro biex jiġi attirat turiżmu sportiv. Se jsir investiment fi ground u pitch tal-water polo f'Birzebbuġa. Se jingħata inċentiv għal min irid jixtri rota biex tiġi inċentivata l-attività fiżika. Il-Gvern se jintroduċi pjanċa speċjali għal karozzi klassiċi u titneħħa t-taxxa ta' reġistrazzjoni minn fuq vetturi sportivi li jintużaw fuq tracks awtorizzati.